biex tħejjilu d-draqatu. biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubiġhom. Terġa' miqqal bħalina żgħarna tagħna li jibatilna mill-għoli żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa li dawk li jinsabu fid-dlamijiet il-del tan-nef. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missieru lill-Lidan u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej waqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni bħalma kienu jiet fum il-profeti tiegħu. Kristu kiseb fum ġdid bis-saħħa ta' demmu nadurawh u bil-ħrara kollha ngħidulu. Mulej ftakar fil-poplu tiegħek. Sultanu fid-dej tagħna il-qattifħir lill-Knisja tiegħek qiegħda toffrilek din il-għodwa. Għallima tagħti glorja bla qiegħda lill-kobor tiegħek. Mulej ftakar fil-poplu tiegħek. Fidejk nintelqu mulej għax inti it-tama u l-qawwa tagħna tħalli qatt li jkollna għax ninfixlu. Mulej ftakar fil-poplu tiegħek. Ara kemm aħna dgħajfa u fit-texenna mingħajrek m'għandna ħila ta' xejn. Mulej ftakar fil-poplu tiegħek. Ftakar missier twajjeb fil-foqra u l-abbandonati. Għamel din il-ġurnata ma tkunx ta' pisa lihom imma ta' faraġ li għandhom. Mulej ftakar fil-poplu tiegħek. Mulej għana nafu li inti tiftakar fil-poplu tiegħek. Imma hija talba tagħna li qegħdin nitolbuk biex tiftakar kull wieħed waħda minna biex inti tkun l-għajnuna tagħna. Aħna għandna bżonnok mulej u għalhekk qegħdin nduru lejk biex inti tkun l-għajnuna ta' kull wieħed waħda minna. Ixi il-lajnuna li aħna għandna bżonn. Nitolbuk għal-morda kollha. Għal dawk li huma morda fil-qalb tagħhom fiżikament, però b'mod speċjali dawk li huma morda fil-qalb tagħhom għaliex jinsabu il-bogħod minnek. Jistgħu jkunu il-familjari tagħna, il-ħbieb tagħna. Għalhekk nitolbu mulej komplu ftakar fil-poplu tiegħek. Ftakar mulej f'dawk kollha li bħalissa dejjin momenti diffiċli fi żwieġ tagħhom. Ftakar ukoll f'dawk kollha li bħalissa dejjin momenti li jixtiequ li jkunu aktar qrib tiegħek imma huma jixtiequ però hemm affarijiet oħra. Hemm droga, hemm lejra, hemm vizzi li qegħdin ikunu waħdi jkunu l-bogħod minnek. Għalhekk inkomplu nitolbu mulej biex tiftakar inti fil-poplu tiegħek. Ser nagħmlu qasira mużikali fejn nibdew nispjegħ bħalissa. Tressa it-talba tiegħek il-mulej li Għalhekk dan huwa fejn anke tista' tressa it-talba. Filo du
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġbana hawnhekk dal-għodu f'jum dan il-jum ħażejs hekk, jum ta' matul il-ġimgħa. Biex niċċelebraw fl-imkien l-Ewkaristija mqassa qegħdin f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Beata Adjodata Pisani. Illum ukoll qed nfakru id-disa dera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal Ruħrita Falzon. Nitolbuk maħfra mulej ta' kemm il-darba nsejna nkunu għaqlejn u nibżgħu minn ismek nitolbu. Isma' mulej ħniena. Nitolbuk maħfra mulej ta' kemm il-darba njorajna il-ħajja tal-Qaddisejn, Kristu ħniena. Nitolbuk maħfra mulej ta' kemm il-darba bżajna mis-sagrifiċċju mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla Sultan tas-sema u tal-art, għat lilna li qed nagħtu ġieħ lil Beata Adjodata Pisani. Il-grazzja li niżirgħu, inrawmu u naqtu fjuri ta' virtujiet insara biex nofruhomlok bħala rigal sakemm naslu biex nidħlu fil-ġnien ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħarim il-ktib ta' bin Sirak. Ibni, jekk tiġi biex taqdi l-mulej, ħejju ruħek għat-tiġrib. Kun sinċir f'qalbek u żomm sħiħ biex ma tinfixilx fi żmien il-għawġ. Ingħaqad miegħu u titilqux u tikber fil-ġeħ fi tmiem ħajtek. Kull ma jiġi fuqek ilqgħu u żomm sħiħ fit-tibdil li jumiljak. Għax id-deb jippruvawh fin-nar u n-nies magħżula fil-forn tal-umiljazzjoni. Afda fil-mulej u jieqaf miegħek. Żomm triqatek dritti u bittama fih. Intom li tibżgħu mill-mulej, stennew ħnientu u toħorġux mit-triq li ma tmorrux taqgħu. Intom li tibżgħu mill-mulej, afdaw fih u ma jonqoskomx il-ħlas tagħkom. Intom li tibżgħu mill-mulej, ittamaw fil-ħwejjeġ tajba, fil-għena ta' dejjem u fil-ħniena. Ħarsu lejn il-ġenerazzjonijiet ta' dari u waraw. Min qatt ittama fil-mulej u kellu għax jistħi? Jew min żamm fil-biża' tiegħu bil-mulej ħalleh waħdu? Jew min sejjaħlu bil-mulej ma tax kasu? Għax il-mulej tiġeħ ħasra wiħen, jaħfer id-nubiet u salva fi żmien il-għawġ. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjarju ngħidu flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u birthom jibqa' dejjem. Ma jitfixklux fis-sija ħażina u jiġbgħu fi żmien il-ġuħ. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Dbiet mill-ħażin u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmar għal dejjem għax il-mulej iħobb is-sewwa u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u il-ken tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom il-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu.
erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Nejt għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija msalba u jiena għad-dinja. Alleluja, alleluja, alleluja. 1855. Il-Beata Marija Adeodata Pisani twil Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. u natat l-isem ta' Marija Teresa. Il-ġenituri ta' F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli għaddew minn nofs il-Galilija. U hu marit li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxiepli tiegħu u jgħidilhom. Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Malta. Għal kollox Waslu Kafarnahum u meta kienu d-dar staqsihom. X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qgħad bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq tlejh tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom ħadnu bendirajh u qalilhom. Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-xkejknejn minħabba f'ismi, ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħtni. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Illum għandna ħafna affarijiet ħa nitkellma fuq kull ħaġa. Ħanibda bil-qari għax issa jiġdilna li nisimgħu l-kelma tal-Alla u tibqa' għaddejja qisha bħax-xita fuq l-umbrella. Mhux hekk? Tagħmel kemm tagħmel xita kif ikollok l-umbrella jew ir-raincoat, xorta ma tixxarrabx. U ħafna drabi nibża li jiġrilna hekk aħna nisimgħu l-kelma tal-Alla nibqgħu għaddejjin. Tajjeb. Naħseb għandna bżonn nieqfu ftit imqal fuq kelma waħda, fuq frażi waħda. U dak li se nagħmel issa. Bħalissa qegħdin naqraw, bdejna naqraw siltiet mill-ktieb ta' Ben Sirak. Dan huwa ktieb tal-Elf, u jgħid mill-kotba tal-Elf. U għandu ħafna sentenzi interessanti ħafna ta' min jaħseb fuqhom. Per eżempju, l-ewwel sentenza tas-silta tal-lum. Ara xejn. Ibni, jekk tiġi biex taqdil il-mulej, ħejju ruħek għat-tiġrib. Il-ħajja nisranija mhix monotona. Il-ħajja nisranija mhix plain sailing. Għala mill-ewwel qed jgħidilna isma' li timxi wara Ġesu, li tsegwi li tfittex ir-rieda tal-Alla hija challenging. Hija diffiċli. Għax inti ma tistax terbaħ it-tellieqa jekk ma tiġrix, jekk ma tistinkax. U għalhekk qed jgħidilna l-kittieb hawnhekk ta' Ben Sirak. In-nar irid jipprova id-deb, inkella x'deb ikun. Id-deb biex ikun nadejf irid jgħaddi minn ġo n-nar. U hekk il-ħajja nisranija. Id-deb għax id-deb jippruvaw fin-nar u n-nies magħżula fil-fond tal-umiljazzjoni. L-umiljazzjoni tipprovana. Il-challenges, il-diffikultajiet fil-ħajja jikxfu x'għandna f'qalbna. Intom li tibżgħu mill-mulej afdaw fih. Il-biża tal-mulej mhux li jikkastigani imma li ma noffendihx.
nibsa li noffendih li donqsu wara li jħobbni daqshekk. Is-silta tal-Vanġelu San Mark għandu diska li jirripetija spiss. Tafu x'inhi? Li id-disċiepli anke dawk li jgħixu madwaru li Ġesu ma jifmuhx. Għal is-silta tal-Vanġelu tal-lum. Ġesu kien qed jeduka lid-disċiepli, sejħilhom weħidhom, għataħħom min-nies, għamillhom jisu irtejr. U beda jgħidilhom fuq il-passjoni tiegħu. Li ħajbati bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin joqtluh u meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. U jgħidilna San Mark iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Ma fehmu xejn. Anzi, mhux tal-li ma fehmewx, tal-li kienu qegħdin jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar minnu. Ara kemm madu l-bogħod, kemm ma fehmu xejn. Ara ftit. Imbagħad qatt bil-qiegħda sejjaħ li 12 u qalilhom jekk xi ħadd tkun l-ewwel wieħed għandu jkun għaddej. Id-dinja tistedinna biex infittxu l-ewwel postijiet, biex inkunu minn ta' quddiem, biex nidżu, biex nagħmlu suċċess, biex nagħmlu isem, biex inkunu popolari. Hekk tipproponilna d-dinja. Ġesu il-kontra. Fittex li tkun omli, titkabbarx. Kull min jilqawiet minn dawn iċkejknejn minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Ara Ġesu jagħżel daqsxejn ta' tifel. Li fi żmienu ma kien jiswa xejn, it-tfal laqqas kienu kkalkulati. U Ġesu jgħidilna min japprezza lil dan ikun japprezza lili. Ħanitkellmu fuq id-dera tal-lum, id-dera tal-lum qegħdin niċċelebraw 9 dera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Kien il-ħamis. Ejja, Bernadette marret fil-grotta ta' Massabjel, niżlet għal-kubtejja u bdiet titlob. U fid-dera tal-lum ġrat xi ħaġa stramba. X'kienet? Bernadette tidħol ġolar. Imbagħad tibda mixja lejn ix-xmara. Tafu intom quddiem il-grotta ta' Massabjel hemm ix-xmara Gave. Ejja. U reġgħet sejħitilha l-Madonna qaltilha mhux hemmhekk. Fil-ġenb tal-għal fuq ix-xellowk kien hemm ftit ilma. U Bernadette tmur fejn dan ftit ilma u tibda iċċappas wiċċa bit-tajn, tiekol il-ħaxejx. U bdiet tħaffer hemmhekk. In-nies li kienu hemmhekk ħasbu qed tiġġenned. U x'instaqsewha wara d-dehra, wara li spiċċa kollox. Qaltilhom jiena għamilt kif qalt li s-Sinjura. Jiena għamilt kif qalt li s-Sinjura. Donnu kienu affarijiet tal-ġenn. Imma l-Madonna kienet qed tistedinha biex tagħmel penitenza biex tbattej għal midinbejn. Ara ftit. Ħanitkellma waħda fuq il-Beata Deodata Pisani. Din twildet fl-1806 ġewwa Napli. Trabbiet mill-ġenituri ta' missiera, daħlet fl-istitut tal-bniet u f'aktar tard ġiet Malta flimkien ma' omma. Kienet tgħix ir-Rabat u meta kellha xi 21 sena daħlet ma' Sorjiet Benedettini li tawwa l-isem Marija Adeodata, kien jisimha Marija Teresa Pisani. Imma meta daħlet soru, taflu intom li jbidlulhom isimhom u tawwa l-isem ta' Marija Adeodata Pisani. Ejja, kienet tgħix ħajja sempliċi fil-monasteru ta' San Pietru ġewwa l-Imdina, aktar tard saret badessa u kienet tgħix ħajja ta' karità, ħajja ta' sagrifiċċju. Kienet tagħti importanza kbira lil dak li għandha f'qalba
Għax aħna kemm ngħidu rridu nikkonvertu lid-dinja u rridu nagħmlu hekk u rridu. L-ewwel ibda minn qalbek. Hemmhekk jibda kollox. Mietet fl-1855. Għandha meditazzjoni sabiħa. Naqraw aħna l-qassisejn minn jaqra l-uffiċċju fit-tieni lezzjoni tal-uffiċċju tal-lum. Il-qalb tal-bniedem tgħid din Adeodata Pisani hija bħal ġnien li fih rajna l-ewwel talba tal-quddiesa meħuda minn din il-meditazzjoni sabiħa ħafna. Il-qalb tal-bniedem hija bħal ġnien li fih inħawlu ħafna fjuri, ħafna wart. X'inhuma dawn il-fjuri? Il-prattika reliġjuża tagħna. Kemm hija sabiħa? Nsaqquha bit-talb, bit-qalbejn, bismiħ tal-kelma tal-Alla, dawn il-fjuri inkabruhom bil-prattika ta' kuljum fil-ħajja nisranija. Mhux għas-sorijiet biss għal kull nisrani. Tgħid fil-bieb hemm bl-anġlu kustodji hemm il-qaddisejn li jħallsuna. Fuq il-bieb hemm l-arma ta' dan il-ġnien, l-isem ta' Ġesu u l-isem ta' Marija. Għandha riflessjoni sabiħa ħafna. Aħsbu ftit fuqha din. Il-qalb tal-bniedem hija ġnien li nħawlu fih il-virtujiet, il-fjuri tal-virtujiet. Puti Jeżis Kristu faħħal lil dawk li jħallsu s-safa tagħhom minħabba s-salta ta' smewiet. Irroddu ħaj lill-Alla għall-eżempju li tagħna fil-ħajja qaddisa tal-Beata Marija Adeodata Pisani u nresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ntennu. Sultan tal-Verġni ismana. Sultan tal-Verġni ismana. Sabiex il-Knisja bħala għarusa ta' Kristu tkun dejjem qaddisa u bla teba nitolbu. Sultan tal-Verġni ismana. Sabiex il-foqra ta' żmienna u dawk li huma fil-bżonn isibu fostna min jgħinhom u jfarraġhom kif sabu dawk li kienu jelżqu għand il-Beata Adeodata Pisani nitolbu. Sabiex il-bnedmin tal-lum jarfu l-valur tal-verġinità bħala ħajja ta' qotja sħiħa lill-Alla u lill-aħwa nitolbu. Sabiex fuq l-eżempju tal-Beata Adeodata, l-Ewkaristija li qed niċċelebraw tkun għalina mezz ta' għajxien u qawwa biex insaffu lilna nfusna ta' kuljum nitolbu. Nitolbuk Marija għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nimitaw tant eżempji sbieħ ta' tant qaddisejn. Nitolbu ismana. Nitolbuk Marija għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom, għal dawk li għaddej minn momenti diffiċli fil-ħajja. Nitolbuk mulej għal bżonnijiet tal-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, niftakru wkoll f'qassisejn li huma morda, fl-isptar, nies fil-komunitajiet tagħna li qegħdin l-isptar. Nitolbu għalihom biex il-mulej għatihom il-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej għat-tfal u iż-żgħażagħ tagħna biex ma jitkaxkrux mill-kurrenti ħżiena tal-ħajja imma jimitaw tant eżempji sbieħ ta' qaddisejn nitolbu. Nitolbuk għall-Papa Franġisku kif tafu qiegħed l-isptar, il-kundizzjoni tiegħu suppost qiegħda mhix ħażin, imma nitolbu għalih biex il-mulej jagħtih il-faraġ u l-għajnuna li għandu bżonn u jbierek il-dawk kollha li jduru bih nitolbu. Isma' mulej it-talb li qegħdin nagħmlulek aħna u nagħmlu t-tifkira tal-Beata Adeodata Pisani. Għamel li nibqgħu dejjem fi mħabbtek u nħobbuk dejjem iżjed u sal-aħħar bi Kristu Siedna. Ħanżid talba imma, ħanżid talba. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi
u missjonarji. B'mod speċjali nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet benedettini bħalma kienet Suor Adeodata Pisani. Nitolbu. Ismanu? Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' tjieba bla qies, permezz tal-Bejata Marija Adeodata Pisani, inti qritt il-bniedem il-qadejm u sawwart il-ġdid maħluq skont ix-xbija tiegħek. Fil-ħnina tiegħek ġeddet lilna wkoll biex fis-sagrifiċċju li tant jogħġbok nofrulek kif jixtaq il-vittma ta' tpattija tibnek Ġesu Kristu siedna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. F'kull żmien inti ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li sawwartu fija mill-bidu fil-ġnien tal-ħolqien. Inti tajtna ħjiel ta' dan il-ġnien fil-ħajja qaddisa tal-Bejata Marija Adeodata Pisani sabiex imalmin minna aħna nibdlu ħajjitna fil-ġnien ta' wart li qatt ma jitbiel sakemm nidħlu magħha fil-ġnien ta' dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-ġema kotrana tal-Qaddisejn intennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex mirraj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom
u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Rita Falzon li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox ta' għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebq tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, mal-Bejata Adeodata Pisani, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajl id-din. Eħlesni għattijiet kollha u minn kull ħażen danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Jenu bil-wifa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti qawwejtna bis-saħħa ta' tqalbina mqazza li għamilna. Għatina li fuq l-eżempju tal-Beata Marija Diodata Pisani nitalmu nfittxu dejjem lilek fuq kollox u nuru lid-dinja x-xbija tal-bniedem il-ġdid. Bi Kristus jiedna. Ħanejdu dawk it-tliet avamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet għall-persuni li nixtiequ aħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Sliem għalik o Verġni mqazza, int li dert lil Bernardina, ġewwa l-grotta minn tal-Ħordes biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.